Qatt ma ħolmuha f'100 sena li kienu se jużaw aġġeġġ li sa ftit ta' snin ilu kien l-ors biss tan-neputijiet tagħhom. L-anzjani fiċ-ċentri ta' matul il-jum u anki fir-residenza u l-isptar għall-anzjani ta' San Vincenz de Paul qed jużaw ukoll għodda teknoloġika importanti. Permezz ta' tablets u fruti l-anzjani qed jużaw l-informatika. Msaħħaħna l-Wi-Fi fil-homes tagħna għaliex nafu li l-anzjani tagħna jekk imorru jużaw it-teknoloġija. Tajnihom il-courses ta' tablets biex huma jkunu familjari ma' teknoloġija, jafu kif jużaw it-teknoloġija, u allura jekk iridu jużaw it-teknoloġija u jmorru fuq it-tablet tagħhom u jkollhom Wi-Fi b'saħħtu, ikun jistgħu jaqraw minn fuq it-tablet. Dawn l-inizjattivi favur l-anzjanità attiva jsegwu oħrajn fosthom il-pubblikazzjoni ta' kotba bit-tipa kbira. Dawk li preferu il-metodu tradizzjonali wkoll jistgħu jibqgħu mentalment attivi. Fejn imur xi ħadd u jaqralhom u jkun hemm din l-interattività. Xi ħadd jaqra u xi ħadd isegwi ma tkun hemm diskussjoni. Ġifieri hemm diversi inizjattivi biex l-anzjanità attiva tkun mod holistiku, mhux biss mill-lat fiżiku imma anke mill-lat intellettwali. Servizzi wkoll utli li jaħdmu id fit mal-anzjanità attiva huma dawk mogħtija fil-komunità fosthom tal-home help u tat-telecare. Dawn jagħtu għajnuna sirja lill-anzjani li bqgħu jgħixu fil-komunità u bekk inaqsu d-dipendenza fuq l-istat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.